Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Nofdu l-Quddisa għall-erwieħ ta' Klement u Nikolina Bajjada. Tirodu għattajba lilkom u l-dawk li qegħdin iseguna permezz tal-mezzi soċjali u l-mezzi tax-xandir. Ninaqdu flimkien biex niċċelebraw din l-Ewkaristija. Npoġġu fuq dan l-altar il-ħajja kollha tagħna, l-bżonnijiet u x-xewqat kollha tagħna, u fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ejjew narfu ħtijietna u nindmu minnu. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh għax int qatt ma tċaħħad it-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bi-sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien, Sanħerib is-Sultan ta' Sirja bat xi messaġġiera għand Ħeżekija u qalilhom: dan jgħidulu lil Ħeżekija, Sultan Ġuda, lill-Alla tiegħek li fih int qiegħed tit-tama tiegħek tħallihx iqarraq bik billi jgħidlek li Ġerusalemm ma tistax tingħata f'idejn is-Sultan ta' Sirja. Inti smajt x'għamlu bis-Slatin ta' Sirja lil pajjiżi l-oħra kollha kif erduhom għal kollox. Int waħdek se teħles? Ħeżekija ħallitra minit il-messaġġiera oqra. Imbagħad tala fit-tempju tal-mulej u firixa quddiem il-mulej. Ħeżekija talab quddiem il-mulej b'dan il-kliem: Mulej Alla ta' Iżrael li qiegħed fuq il-kerubini, int waħdek Alla fuq is-saltniet kollha tal-art. Int għamilt ismewwitu l-art. Għati widem mulej u isma'. Iftaħ għajnejk u wara. Isma' l-kliem ta' Sanħerib li bih bat iżeblaħ lill-Alla l-ħaj. Kollu minnu mulej li Slatin tal-Assirja ħarbtu bil-ġnus u artijithom u xeħtu l-allat tagħhom fin-nar, imma dawk ma kinux allat għax mhumiex ħlief ħatab u ġebel, xogħol ta' id il-bnedmin, u għalhekk setgħu iġibuhom fix-xejn. Isma' mulej Alla tagħna, salvana min idu, u jkunu jafu s-saltniet kollha tal-art illi jint waħdek Alla, int il-mulej. Imbagħad Iżajja bin Amos bat jgħid il-Ħeżekija: dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael: kull ma tlabtni dwar is-Sultan Sanħerib, Sultan ta' Sirja, jien smajtu. Dan jgħid il-mulej kontrih: tistmerrek, tiddieħaq bik ix-xebba bint Sion, minn warajk tħark rasa bint Ġerusalemm, għax minn Ġerusalemm joħroġ il-fadal, u mill-muntanji ta' Sion il-meħlusin. Il-ħeġġa tal-mulej tagħmel dan. Għalhekk dan jgħid il-mulej għas-Sultan tal-Assirja: f'din il-belt ma jidħolx, ebda vleġġa ma jwaddaf fija, ebda tarka ma jressaq qudiema, ebda ħajt ma jtella madwara. Mit-triq li minna ġej, minna jerġa' lura, u f'din il-belt ma jidħolx. Oraklu tal-mulej: jiena nħares din il-belt minn salva minħabba fija nnifsi,
u minħabba David il-qaddej tiegħi. Ġara li dak il-lej stess ħareġ l-anġlu tal-mulej fil-kamp tal-Assiri u qeret 185,000 ruħ. Imbagħad Sanherib, sultan tas-Sirja, rafa l-kamp u telaq u reġa' lura u baqa' f'Ninwe. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali u ngħidu flimkien, Alla jżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna. L-olja qaddisa tiegħu, l-olja min isbaħ l-għaxqa tal-art kollha flimkien Alla jżomm il-belt sħiħa għal dejjem. L-olja ta' Sijon fil-qalba ta' tramuntana hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. Alla fil-fortizza tagħha wera ruħu bħal sur qawwi flimkien Alla jżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek, f'nofs it-tempju tiegħek, bħal ismek u Alla hekk tifħirek satru fl-art jasal, il-leminija tiegħek bismewwiet mimlija flimkien Alla jżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Inqumu bil-wifqa. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tatux lill-klieb dak li hu qaddis u tixħtux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jmorrux jafġuhom b'saqajhom, imbagħad iduru għalikom u jqattawkom bis-snienhom. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din hi l-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bieb id-dejjaq, għax wiesa l-bieb u spazzjuża t-triq li tieħu għat-telfien, u ħafna huma li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bieb u dejqa t-triq li tieħu għall-ħajja, u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej Ġesu fil-talim tiegħu, fil-predikazzjoni tiegħu, jurina dejjem kif il-ħajja tal-bniedem għandha dejjem tkun aħjar. Iridna ngħixu ħajja aħjar. U llum nemmen li Ġesu f'dan il-Vanġelu qed jagħtina dik li nistgħu ngħidula ir-regola tad-deheb biex il-ħajja tagħna u l-ħajja tal-oħrajn tkun ħafna aħjar. Meta jgħidilna dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom. Aħna ħafna drabi nippretendu ħafna mill-oħrajn. Nippretendu illi ħadd ieħor jagħmel l-ewwel pass. Għax dak ma kellimniex, għax dik ma selmitlix, għax dik ma ħafritlix, għax dik ma taqdinix. U nistgħu nibqgħu sejrin. Imma jien kemm nagħmilhom dawn l-affarijiet? Jiena kemm insellem il dik il-persuna mqar tislima filgħodu, mqar bissima, imqar nagħmel l-ewwel pass jien. Mhux nistenna lil ħadd ieħor illi jagħmilli hu, li jersaq hu, li jagħmel l-ewwel pass hu. U din il-frażi ta' Ġesu kieku verament nemmnuha u ngħixuha, kieku naħseb mhux nofs ma' 3/4 tal-problemi u tal-inkwiet jispiċċa.
Wallu naraw Ġesu kemm huwa prattiku. Ġesu kemm jifhem il-qalb tal-bniedem, Ġesu kemm irid li l-ħajja tagħna tkun ħajja vivibbli, ħajja li ngħixuha aħjar. Li nkunu kapaċi ngħixu f'serenità ma' xulxin. U dan jgħod ukoll għall-azzjonijiet ħżiena u negattivi. Għaliex ħafna drabi anki meta nirċievu xi sitwazzjoni, xi azzjoni ħażina aħna mill-ewwel f'moħħna jibdew għaddejjin ħsibijiet forsi ta' tpattija, ta' vendikazzjoni. Ġesu mhux ma jridniex nibqgħu passivi naqalaw biss, imma Ġesu qed jgħidilna illi l-onet irid tifarrak dak iċ-ċirku vizzjuż illi jibda. Ma Ġesu jrid li aħna niftakru ftit isma' jien. Kieku jien nirċievi dik il-kelma, kieku jien nirċievi dik l-azzjoni. Jien inkun nixtieqa, mela lura għalfejn nixtieqa lil ħaddieħor. Għalfejn nagħmilha lil ħaddieħor. Kemm hemm bżonn inkunu aktar persuni illi qabel natwaw, qabel nieħdu azzjoni naħsbu ftit. Nimxu b'moħħna. Biex ir-realtajiet ta' madwarna, s-sitwazzjoni ta' madwarna ikunu ferm u ferm aħjar. Nkunu kapaċi wkoll napprezzaw dak li hu tajjeb u dak li hu sabiħ f'ħaddieħor. Ġesu llum jgħidilna tixħtux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer, tista' tixtilhom ħafna affarijiet sbieħ imma ma japprezzawx. U dan nistgħu nqabluh ukoll magħna forsi huma oħrajn li ma napprezzawx dak li hu tajjeb u sabiħ. Kemm niltaqgħu kultant sfortunatament ma' persuni li jaraw kollox ikraħ, li jaraw li huma pessimisti, li jaraw l-iswed biss. Minkejja iva ħafna drabi id-diffikultajiet tal-ħajja. Minkejja ħafna drabi s-sitwazzjonijiet ta' madwarna li jaqtawlna qalbna. Imma hemm ħafna tajjeb u hemm ħafna sabiħ. U allura jew nkunu kapaċi nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq dak li hu sabiħ u fuq dak li huwa tajjeb. Għaliex biex anki nkomplu d-diskors li qbadna l-ewwel, ħafna drabi ħafna persuni jaraw biss jekk inti għandek ħajt abjad u tikka sewda, jaraw dik it-tikka sewda, għandek ħajt abjad, ħajt sabiħ. Għandek tant affarijiet sbieħ, ejjew nħarsu lejhom, ejjew nitfgħu l-attenzjoni tagħna fuqhom. Ejjew napprezzaw għaliex l-ebda bniedem hu kollu ħażin u l-ebda bniedem hu kollu tajjeb, kulħadd għandu t-tajjeb u l-ħażin. Imma jekk nibbilanċjaw, jekk inkunu kapaċi nħarsu lejn dak li hu sabiħ, lejn dak li hu pożittiv, l-affarijiet ikunu ferm u ferm aħjar fil-ħajja tagħna u fil-ħajja tal-oħrajn. U allura jew kuljum ta' ħajjitna nħallu l-Ġesu jiftħinna għajnejna, jiftħinna moħħna, jiftħinna qalbna permezz tal-kelma tiegħu. Il-kelma tiegħu illi hija dawl. Ġesu fil-versett tal-Vanġelu jgħidilna jiena d-dawl tad-dinja. U fuħet mis-salmi nsibu mużbieħa riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Ejjew din il-kelma ta' Ġesu inħalluha tkun dik li ddawwalna. Inħalluha tkun dik il-fjamma tixel anki fl-iljili mudlama fid-diffikultajiet tal-ħajja tagħna. Għaliex Ġesu dejjem iridilna l-ġid. Ġesu dejjem jurina imħabtu. Ġesu jridna li aħna ngħixu l-eternità miegħu, ma rridu nibdew minn hawn. Iva rridu ngħaddu mill-bieb id-dejjaq, kultant irridu nieħdu ċertu deċiżjonijiet li anki jmorru kontra l-kurrent. Imma jew dejjem niftakru li rridu nagħmlu l-ġid lill-oħrajn, anki forsi lil dawk li ma tantx imorru tajjeb magħhom. Mhux dejjem huwa faċli, mhux dejjem huwa faċli. Imma Ġesu dak li jixtieq minna. Ġesu dak li jixtieq minna. Illi aħna nkunu persuni li ngħixu f'serenità.
li ngħixu il-paċi, dik il-paċi li tant nitolbu għalija għal pajjiżi l-bot minna u nagħmlu sew, imma jew nibdew mill-paċi fostna u f'qalbna. Għax jekk m'hemmx il-paċi fil-qalb tiegħi, kif nista' nippretendi li jkun hemm il-paċi madwari? Kif nista' nippretendi li jkun hemm il-paċi fid-dinja? Ejjew nibdew mill-paċi fil-qalb tagħna. Ejjew f'dan il-jum nitolbu din il-grazzja lil Mulej li jagħtina il-paċi tiegħu fil-qalb tagħna biex din il-paċi nkunu nistgħu nxerduha mal-oħrajn, imma biex ukoll jagħtina l-grazzja li nħarsu madwarna naraw it-tajjeb u naraw is-sabiħ. Imma wkoll illi neżaminaw ftit il-mod kif aħna nġibu ruħna biex dak li aħna nixtiequ li ħadd ieħor jagħmlilna, il-mod kif nixtiequ li ħadd ieħor iġib ruħu magħna, nibdew aħna. Inkunu aħna li l-azzjonijiet tagħna, li l-kliem tagħna, li l-eżempji tagħna jkunu mimlijin imħabba u rispett lejn l-oħrajn. Ew issa nwieqfa biex inresqu it-talbiet tagħna lil Mulej. Ħuti aħna ma nafux nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex iresqu quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja sabiex il-kelma ta' Alla tqanqala kontinwament tal-konverżjoni nitolbu. Għas-soċjetà tagħna biex tikseb mill-ġdid il-ħeġġa għall-ideali tal-verità, l-imħabba u l-ġustizzja nitolbu. Għal kull min qiegħed ibati fir-ruħ u fil-ġisem sabiex il-fidi tgħinu jgħix il-ħajja fuq din l-art bħala ran tal-ħajja ta' dejjem fis-sema nitolbu. Għalina l-kol sabiex f'kull ċirkustanza tal-ħajja inġeddu l-impenn tagħna għal Kristu ħalli nkomplu l-missjoni tiegħu fid-dinja nitolbu. F'mument ta' skiet fil-qalb tagħna inkomplu nitolbu. U Alla li rid tissir bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Għatina nitolbuk li ħajjitna tkun kollha kemm hi ratta ħajlilek li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox.
ilqa mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfa' qlubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-sinqadis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek il-ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek il-ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissiebħu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħajr ħobs radlek il-ħajr qasmu ta' l-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajr kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi, ħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, rodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. Biċċa kontanu li tolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li inna li neħdu sem mid-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papaljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-qaddija tiegħek Klement u Nikolina Bajjada. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll jitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Immakulata u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjem nitolbu bit-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina
لا تدخلنيش في التجريب، بس اهلسنا من الدني، اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني. أتينا في التيبة وإحنا نعطيك الباce في زماننا، الباce في القلوب تاعنا، في الفاميليا تاعنا وفي الدنيا تاعنا، باش نكونوا هي لسه دايم مدنوب مهارسة من كل انكويت. احنا ونستناو ونتماو لينا والمجيا السلفاتور تاعنا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستلي تيك نحللكم السلام نعطيكم السلام تياي، لا تخارس لين ذنوبيتنا، ازدهارس لين الفيدة تاع الكنيسة تياي. هاتي السلام العقدة اللي انت تريد فيها، انت اللي تعيش السلطة على ديم تديم، والباعي تاع المولاي جيسو تكون ديم معكم. أعطوا الباعي للشرشين. حلوف تلا دانو الحروف تلا، دانو جيسو اللي ينحي ذنوبيت تا الدنيا، نحن المستيدنا الكلا تدان الحروف. مولاي ما يستخليش تدخل تحت السقف تياي، زي بس كلمة واحدة وروحي تكون فيه.
nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li blajda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ngħidu tlieta famarijiet il-Madonna kif talbet istess lil Karmni Grima f'ġieħi 3 ijiem li ġisimha għamel fil-qabar. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna